Il-Gvern ħabbar il-pjan strateġiku tal-politika agrikola komuni għal Malta għal 5 snin li ġejjin. Għal dan il-programm operattiv li forma parti mill-pakket ta' 2.2 biljun euro li negozja b'suċċess il-Gvern Malti hemm allokat investiment ta' 166 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo flimkien mas-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet u fil-preżenza ta' bosta msieħba li jaħdmu fil-qasam ġie spjegat kif dawn il-fondi soltu b'mod pożittiv lis-settur u lir-raħħala u bdiewa Maltin u Għawċin. Fil-fatt fost l-oħrajn permezz ta' dan il-pjan se jkun hemm żieda sostanzjali fl-allokazzjoni għal pagamenti diretti biex itejbu l-qagħda ekonomika tal-bdiewa u anke skema ta' investiment fejn bdiewa żgħażagħ jiġu appoġġjati għal proġetti ta' investiment sa valur massimu ta' 100,000 euro iżda mhux biss. Tkellmet magħna f'aktar dettall dwar x'involvi dan il-pjan Luisa Formosa, id-Direttur Ġenerali tal-Aġenzija ARPA, li hija responsabbli minn ħlasijiet relatati mal-agrikoltura u l-affarijiet rurali. Hija spjegat ukoll il-proċess li bih dawk interessati jistgħu jibbenefikaw minn dawn il-fondi. Jintbagħtu lill-beneficjarji jikkonfermaw id-dettalji tal-applikazzjonijiet u jibgħatuhomna lura firmati fis-self-addressed envelopes biex imbagħad jinħadmu jkunu jistgħu jirċievu l-pagamenti. Minnaħa tiegħu il-Ministru Anton Refalo semma aktar skemi li se jkunu tiġu sostnuti bħala parti minn dan il-pjan. Inti għandek pjan holistiku biex aħna mexxu qudiem il-bidja organika u fl-istess ħin u bħala strateġija ngħid jiena li qegħdin nagħmlu pjan illi jkollna ikel li jkun sostenibbli, ikel li jkun tajjeb għall-konsumatur. Dan fid-dawl u fl-isfond tal-pjan tal-Farm to Fork Strategy. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li fi żmien qrib se jkun hemm diskussjonijiet mal-Kumitat ta' Monitoraġġ tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-kriterji li għandhom joħorġu fl-espressjoni ta' interess għal local action groups. Dan il-fond se jkun qed jgħin biex il-bdiewa jieħdu iktar fondi diretti kif ukoll fondi għall-investiment tagħhom. Fix-xhur li ġejjin se nkunu qegħdin nibdew nagħmlu il-calls biex ovvjament nibdew nutilizzaw dawn il-fondi tant importanti għas-settur tal-bidja u tal-agrikoltura ta' pajjiżna. Apparti li se jibbenefikaw minn fondi Ewropej il-bdiewa u r-raħħala se jkunu qed igawdu minn skemi mnedija mill-Gvern fosthom skemi ta' taħriġ għal bdiewa żgħażagħ, oħrajn għall benesseri tal-annimali u skema tal-vouchers għal fertilizzanti sabiex jitnaqqas il-pis ekonomiku li qed jirriżulta mill-gwerra fl-Ukrajna flimkien ma' skemi oħra.